21 ta' Diċembru 2012. Dakinhar tagħmilx appuntamenti. Qed jgħidu li dakinhar ser ikun l-aħħar tad-dinja. Qed jingħad li sa dakinhar ser jiġru ħafna diżastri naturali. Żbroffi ta' vulkani, tsunami, uragani u ħafna aktar. Dan qed jiġi mbassar minn eluf ta' websites, immijiet ta' kotba u anke dokumentari u saħansitra anke films. Iżda veru li fil-21 ta' Diċembru li ġej ser tispiċċa d-dinja. Dan kollu qed idur mal-kalendarju tal-Maja, ċiviltà antika ħafna li kienet tgħix fl-Amerika ċentrali. Il-kalendarju tal-Maja tfassal 6 sekli qabel Kristu, kalendarju li huwa bbażat fuq l-astronomija, kalendarju li se jispiċċa fil-21 ta' Diċembru illi ġej. Iżda mhuwiex biss il-kalendarju tal-Maja li qed jindika li d-dinja kif nafuha llum ser tispiċċa f'Diċembru ta' din is-sena. Hemm diversi profezziji u teoriji oħra li kollha qed jippuntaw lejn il-21 ta' Diċembru tal-2012. U fl-aħħar nett, x'ser jiġri fil-verità?